Salvata kważi b'miraklu. Qalb it-terrapien, viċin il-katavru ta' Mirjam Paċ, instabet statwetta tal-Madonna tal-Karmnu li fost dak id-diżastru kollu baqgħet sħiħa. Din l-istatwetta ngħatat lill-qorti mill-Operations Manager tal-Protezzjoni Ċivili Anthony Pisani bil-Maġistrat Joe Mifsud ordna li din tingħata lill-armel tal-vittma Karmel Paċ. Dan kollu seħħ fil-qorti meta l-erba' kompliet il-kompilazzjoni dwar il-każ ta' Mirjam Paċ li nqatlet mirduma fid-dar tagħha fit-2 ta' Marzu li għadda. L-ewwel xhieda tal-ġurnata kien id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emmanuel Bsajla huwa spjega li fit-2 ta' Marzu waqt li kien qiegħed jattendi laqgħa importanti daħallu messaġġ li kien waqa' ħajt u li jista' jkun li hemm min-nies maqbuda. Minnu fih telaq mill-laqgħa u kompla jispjega kif twettqet il-ħidma sabiex eventwalment instab il-katavru ta' Mirjam Paċ. Xehed ukoll Peter Paul Colejro, deputat direttur tal-Protezzjoni Ċivili, li spjega kif saret il-ħidma dakinhar tal-inċident u kif kien propju l-mobile tal-vittma li nstab l-ewwel u li Tom Hill ta' fejn tista' tinstab Mirjam Paċ. Xedu wkoll it-tabib Jonathan Joslin, il-perit Graham Attard, it-tabib Michael Spiteri kif ukoll l-ispettur Matthew Gallia b'dan tal-aħħar jippreżenta lill-qorti 4 stqarrijiet, 2 tal-perit Martin Camilleri u 2 ta' Anthony Manjon. Dawn l-istqarrijiet huma l-oriġinali tal-kopji li kienu ppreżentati fl-aħħar seduta. Is-seduta ġiet aġġornata għal ħamis fid-9 ta' filgħodu.